Id-differenzi bejn is-Segretarju Parlamentari għall President tal-Unjoni Ewropea 2017 u l-Fondi tal-Unjoni Ewropea, Ian Burch, u s-Sindku Laburista ta' Haddingli, Venera Mikallef, ħarġu għal kollox fil-beraħ it-tlieta fl-inawgurazzjoni tal-proġett tal-Mudija fil-kampanja matul l-irdumijiet ta' Haddingli. Għall-inawgurazzjoni tal-proġett li saret mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura, Joe Mizzi, flimkien ma' Segretarju Parlamentari Ian Burch, il-Kunsill Lokali ta' Haddingli ma kienx mistieden, u anqas ma kienx mistiedna is-Sindku, Venera Mikallef. Dan il-proġett li kien imbeda mill-Gvern Nazzjonalista matul l-aħħar leġislatura permezz tal-Ministeru għar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali immexxi minn George Policino, il-Kunsill Lokali ta' Haddingli li tiegħu Ian Burch kien Sindku kellu semm importanti. Dan kien ikkonfermat mis-Segretarju Parlamentari Ian Burch stess f'kummenti ma' dan l-istazzjon. Proġett li kien ippjanat u tella anke mill-amministrazzjoni preċedenti, jiena kont ukoll fil-kappa ta' Sindku ta' din il-lokalità dawk iż-żminijiet u ovvjament matul din is-sena mbagħad wara li kien lesta l-procurement eċetera saru x-xogħlijiet. Dan huwa proġett li ġie finanzjat mill-Fond tal-Iżvilupp Rurali. Anke l-Kunsill Lokali l-ġdid immexxi mis-Sindku Laburista Venera Mikallef kien involut f'dan il-proġett, tant li anke l-Kunsillier Nazzjonalista il-Perit David Vassallo kellu diversi laqgħat mal-MEPA fisem il-Kunsill. Imma s-Segretarju Parlamentari Ian Burch is-sem tal-Kunsill Lokali Laburista ta' Haddingli tal-lum issa li hu m'għadux Sindku m'għadux aktar importanti, tant li insista li l-proġett u tal-Ministeru tat Trasport. Qiegħed nispjegalek il-beneficjarju kien waħdu il-Ministeru tat Trasport. Tfassil ta' proġett kien involut il-Kunsill jew le? Qed nerġa' ngħidlek illi dan kien proġett tal-Ministeru tat Trasport. M'għandi xejn ta' nżid u nirringrazzjak. Dawn il-kummenti joħorġu fil-beraħ id-differenzi li hemm bejn is-Segretarju Parlamentari Ian Burch u s-Sindku Laburista ta' Haddingli, Venera Mikallef. Dan wassal ukoll biex għall-inawgurazzjoni ta' dan il-proġett il-Kunsill Lokali ma kienx mistieden u wisq inqas is-Sindku. Il-proġett tal-Mudija fil-kampanja matul l-irdumijiet ta' Haddingli kien ippjanat u mibdi mill-Gvern Nazzjonalista u jikkonsisti fil-pavimentar, faċċata tal-kappella u bankini btul ta' 2 kilometri u xogħol ieħor ta' tisbieħ. Dan il-proġett b'investiment ta' madwar €900,000 kien kofinanzjat mill-Fondi tal-Unjoni Ewropea b'75% tan-nefqa u l-kumplament mill-fondi lokali.